Żewġ tirġiel residenti ħaż-Żabbuġ li għandhom 58 u 26 sena kellhom jittieħdu b'urġenza l-isptar Mater Dei wara li kienu involuti f'inċident biswit il-Kamra tan-nar ta' San Giuseppe ta' ħaż-Żabbuġ fiż-żona ta' Witt Irda. Il-każ seħħ ftit wara 3:09 ta' wara nofsinhar meta żewġ tirġiel li huma liċenzjati u membri tal-Kamra tan-nar kienu qed jaħarqu l-iskart pirotekniku għal xi raġuni żviluppa nar li wassal sabiex spiċċaw midruba. Fortunatament u skont il-prassi, il-vittmi kienu qed jiddisponu mill-iskart tan-nar f'distanza sigura mill-kamra tan-nar. Fil-waqt li fuq il-post issejħu immedjatament uffiċjali tal-Pulizija, membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u ambulanzi, il-vittmi ttieħdu l-isptar għal aktar kura. Mill-ewwel indikazzjonijiet jidher li huma ġarbu ġrieħi serji. Investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin waqt li dwar dan il-każ infetħet inkjesta maġisterjali.